Eżis ħbieb merħba għal rokna oħra mir-Rescue Center tagħna. U llum ħankunu qegħdin niddiskutu ftit ir-raised stenciling. X'inhu dan, x'għandna bżonn, affarijiet, eċċetera. Mela, jekk tiftakru fl-aħħar programmi konna qegħdin nużaw din il-biċċa njama biex intukom eżempji ta' kif tibdew iż-żeba, kif tagħmlu l-krekel, kif tagħmlu id-dekupaġġ, eċċetera. U ħanibqgħu nużaw din l-injama. U minna fuqha propjament ħankunu qegħdin nagħmlu dan ir-raised stenciling. Mela, x'għandna bżonn? Għandna bżonn l-stencils, ovvjament, tal-każ ħankun qed nuża dawn it-tnejn, u mbagħad ħankun qed nuża il-paste, f'dal-każ iddeċidejt li nuża dan paste abjad għax ma rridtux bil-kulur. U ħanuża wkoll sandpaper biex wara li tkun nixfet inkun nista' nixkatla u nġibha naqra iktar irfinuta. Jkollna bżonn pinsel biex inneħħu trapp u l-eċċess li jkollna meta dan ikun lest. Mela, apparti l-stencils, il-paste nistgħu nużaw li rridu, nistgħu nużaw stukko, nistgħu nużaw anka stok ta' linja jew nkella taħlita li nagħmlu aħna. Ma f'dal każ taħlita ritta bajda, allura ħankun qed nuża dan direttament. Tlaqna. Mela, li ħankun qegħdin nagħmlu fuq din l-injama huwa sempliċi, kull ma għandna bżonn din il-paletta biex nagħmlu il-paste fuqha. Intellaw il-paste, f'dal każ ħantellaw kuċċarina għax il-kontenitur żgħir, nagħmlu fuq il-paletta, impoġġi l-stencil fuq l-injama li rrid. Noħloq id-disinnaw issa f'każ. Kull ma qed nagħmel jiena qed nimla l-stencil flok qed nimliha biż-żeba bħal meta nagħmlu stenciling normali qed nagħmilha b'dan il-paste. U dan jiġi ftit iktar imqabbed, nistgħu bil-Malti ngħidulu imqalla, qed inneħħi iż-żejjed kollu għax jien ma rridix ħafna mqabża, allura dak l-effett irridu jiena bil-mod. Issa qed nassigura qed nipprova nkun ċert li jiena l-stencil qed nimliha. Hemm ħafna sistemi u ħafna modi, jista' jkun li ma nkunux irriduha bl-eżatt l-stencil pereżempju, allura ma nimlewx kullimkien. F'dal każ jien rrid nimla kullimkien u kif qegħdin taraw hawnhekk diġà imlejna naqra mhux ħażin. Issa ħanuża l-istess waħda u ħanamilha skuntrata, ħanieħu ftit ieħor paste għax il-pattern ma rridux l-istess. Ma rridux dritt, ma rridux kwadru, allura ħanitlef kollox. Nistgħu nużaw kif probabbli diġà semmejtilkom qabel stencils differenti u jiena dik ngħidilha stencil montage. Issa f'dal-każ differenti mill-oħra jien ma rridx nimla kullimkien. Allura ħanitlefha nitlef it-trufijiet biex l-stencil tiġi kif inhi hekk. Ħammur għall-aħħar disin ta' din l-stencil u hekk għandi biċċa oħra u ħanuża l-stencil l-oħra li għandi differenti biex nimla f'postijiet oħra ma l-istess. Ħanamilha xi ftit jew wisq mitlufa biex id-disin ma jiġix kif ma jiġix ordnat. Issa, importanti li iż-żejjed li jibqalna tal-paste nerġgħu nitfgħuh ġol vażett biex dan ikun nistgħu nużawh darb'oħra
nagħlqu il-vażett sew u sakemm din ir-raised stenciling li għandna hawnhekk jilħaq jinxef immorru naħslu kemm il-paletta, f'dak każ ilu nuża paletta tal-plastik, imma tistgħu tużaw tal-ħadid, tal-landa, tistgħu tużaw riga jew oġġett li jkun ċatt imma jkun b'saħħtu. U ħammur naħsel dawn l-stencils għax jekk inħalluhom u mbagħad jilħaq jinxef il-paste u jkollna problema kbira biex nerġgħu nużawha darb'oħra. Mela, kif qegħdin taraw hawnhekk bħalissa din hija b'xi mod jew ieħor nixfa, għamilna ir-raised stenciling u ħanixkatla ħafif biex jiena ntellef naqra dawk it-trufijiet li jibqgħu li l-barra. Issa jekk qed tinnutaw fejn kien hemm dawk it-trufijiet għal postijiet li għadhom ma nixfux sew għax għall-fini tal-programma stajniex nistennew ħafna, imma neħħejna dawk it-truf li naħsbu li jkunu qegħdin jitelfu fid-disin jew inkella jkunu jinikżu. Allura kull ma nagħmlu ngħaddu bil-pinsel biex ineħħu trabijiet u hekk għandna x-xogħol lest għal proċess li jmiss. Ħafna jistaqsuna jekk jiena il-paste abjad qed idejjaqni u f'dal każ nistgħu naħdmu l-istess mod. X'nista' nagħmel? Mela, jiena sakemm dan kien qed jinxef naddaft l-stencils li użajt. U li ħanagħmel ħaġa sempliċi ħanpoġġi l-stencil fuq id-disin kif kienet, ħanuża il-kulur bażi li huwa r-roża, ħammissu ftit, ġifri kemm missejt naqra l-pinsel bir-roża u ħanati daqqiet fuq il-paste. Issa, mhux ħanagħmel kullum kien biex imbagħad fl-aħħar stadju dak id-disin jibda b'xi mod jew ieħor jintilef ġo kuluri oħrajn. Ġifieri jekk nista' nneħħi l-stencil hawnhekk tistgħu taraw kif dan ir-roża qed joħroġ b'mod differenti. Ħanagħmel l-istess ħaġa f'dawn l-inħawi. Għandi iktar roża fuq il-pinsel u ħanimla iktar, ġifieri ħammur bl-stencil anke fejn m'għamilx bil-paste biex l-stencil tikber u tiġi qisha bħal stencil normali. Hemmhekk nistgħu nimxu b'mod ieħor. Nistgħu nużaw ħafna kuluri, ġifieri mhux ir-roża biss, imma nistgħu nużaw kwalunkwe kulur u nistgħu nabbinaw il-kuluri flimkien biex noħolqu effetti differenti. F'dal każ qed nużaw kulur wieħed biss għax fl-aħħar ħankunu qegħdin nużaw anke il-browning wax u fejn għandna l-paste abjad mhux ħajibqa' abjad imma ħajbiddel ftit il-kulur. Allura qed inħalli trufijiet kemm jista' jkun bojot biex hemmhekk jiskura ftit iktar. Issa nuża l-stencil li jmiss, nagħmel l-istess ħaġa u mmexxi kif nista'. Nagħti daqqiet bl-isponża bil-pinsel, nistgħu nużaw anke sponża jew inkella ċarruta naqra ħoxna biex nagħmlu dan l-effett. U hekk kif din tkun nixfet inkunu lesti biex ngħaddu għal proċess li jmiss. Mela, kif qegħdin taraw hawnhekk dan huwa il-proċess li għamilna illum. Għamilna raised stenciling, għamilna bil-paste, kif nixef xkatlajni ftit u neħħenilu trab u mbagħad użajna r-roża li użajna ġimgħat ilu bħala bażi biex rġajna rtukjajna xi ftit jewwies fejn ir-raised stenciling u biex noħolqu effetti oħrajn iktar il-qudiem. Nispera li dawn l-irkejjen għadhom jinteressawkom u minnhom qegħdin titgħallmu intom ukoll fuq affarijiet li tistgħu tagħmlu intom fid-dar tagħkom kif dejjem ngħid l-importanti li tkun taf xodda għandek bżonn u ħafna prattika. Sakemm nerġa' niltaqgħu il-darba li jmiss saħħiet.